Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Insellem il-kull min qiegħed isegwina bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Aħna niċċelebraw illum il-festa ta' tluħ is-sema tal-Mulej, l-Asċensjoni jew kif aħna il-Maltin insejħula l-Apsi. Ejjew nirringrazzjaw il-Mulej ta' id-don kbir li sar bniedem bħalna u miegħu fis-sema ġar lilna miegħu. Ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw din il-festa kbira. Int li nżilt mis-sema biex issalvana Mulej ħniena. Int li ħadt il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna, Kristu ħniena. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' teħodna għand il-Missier, Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-yemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li b'ferħ qaddis inrodulek ħajr. Għax Kristu ibnek bitluħ tiegħu fis-sema imexxina bla qiegħda l-quddiem u jimliena bit-tama li aħna l-ġisem tiegħu qatt naslu wkoll għal dik il-glorja li fiha daħalu ir-ras tagħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi, Teofilju, tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallim, minn mindu beda sal-jum li fih kien meħud fis-sema, wara li, permezz tal-Ispirtu Santu, tal-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu, derilhom u tagħhom ħafna provi li hu ħaj. F'40 jum rawh kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna ta' Alla. Meta kien għadu magħhom, ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm, imma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-wegħda tal-Missier li fuqha għalilhom smajtu x'kont għedtilkom. Ġwanni għammed bl-ilma, imma intom fi ftit jiem oħra titgħamdu bl-Ispirtu Santu. Kif kienu flimkien staqsewh Mulej, u dan iż-żmien li fih int se terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael? U weġibhom, mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu l-waqt u żmien li l-Missier għażel bis-seta tiegħu. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Judea kollha u s-Samarija u sa tru fl-art. Wara li qal dan, huma u jħarsu lejh kien meħud il fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu b'għajnejhom fis-sema jħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġiel libsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galilea, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema għad jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer.
Il-kelma tal-mulej. Popli kollha, ċabxbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej l-għoli u tal-biża', sultan kbir fuq l-art kollha. Alla bajat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi, għannu lill-Alla, għannu lis-sultan tagħna, għannu. Għax Alla, is-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa, isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu l-Efesin. Ħuti, Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-Missier tal-Glorja, jagħtikom spiritu ta' erf u rivelazzjoni biex tarfuh sewwa. U jdaw lilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom, x'inhu l-għana tal-glorja tal-wirt tagħkom taqsmu mal-qaddisin. Tarfu x'inhu l-kobor bla qis tas-sejħa tiegħu fina li jemminna, skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu li ħaddam fi Kristu, meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fil-lemin tiegħu fis-smewiet, il-fuq minn kull saltna u seta, minn kull qawwa u ħakma, il-fuq minn kull isem li jissemma, mhux biss sa żmien ta' issa imma wkoll għalli ġej. Iva, qiegħed kollox taħt riġlejh u għamlu ras fuq il-Knisja kollha li hi ġismu il-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Elu tal-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien il-11 disċiplu telqu lejn il-Galilea u marru fuq il-muntanja
fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh inxtaħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom: Li ngħatat kull seta' fis-sema u fl-ard. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u għallmuhom iħarsu dak kollu li ordajtilkom jien. U wara, jien magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-kelma tal-mulej. L-ewwel qari li qrajna llum jagħtina ir-rakkont skont il-kidba ta' San Luqa. San Luqa kiteb Evanġelju u l-Atti tal-Apostli. Nistgħu ngħidu li dawn huma żewġ volumi li għandhom propju narrattiva li tkompli. Il-Vanġelu ta' San Luqa jagħtina kif jgħid hu stess, li jgħid l-awtur stess. Ir-rakkont ta' dak li għamel u qal Ġesu, u mbagħad l-Atti tal-Apostli t-tieni volum ta' din il-kidba ta' San Luqa tagħti ir-rakkont tal-preżenza tal-mulej fil-Knisja tiegħu. U żewġ kotba l-Evanġelju u anke l-Atti tal-Apostli wieħed jikkonkludi ieħor jibda b'din l-esperjenza li qed niċċelebraw illum, it-tluħ is-sema tal-mulej. Il-Vanġelu li din is-sena jintgħażel mhuwiex mill-Vanġelu skont San Luqa, imma peress li qegħdin is-sena fis-sena dedikata lil San Mattew, qed naqraw l-Evanġelu ta' San Mattew matul is-sena, allura anke f'din il-festa il-Knisja tagħżel is-silta konklużiva dik li tikkonkludi l-Evanġelu ta' San Mattew u li minflok f'Ġerusalemm skont ir-rakkont ta' San Luqa issir fuq muntanja fil-Galilija. Din id-diskrepanza tal-limna li aħna qed niċċelebraw esperjenza qawwija li l-Knisja taraf bħala frott qawwi tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet u li din hija esperjenza li sseħħ diversi momenti u f'diversi postijiet u li tkompli. Għaliex Ġesu ma ttieħidx minna bħalli kieku mbagħad nerġa' niġi xi darb'oħra għaliex mhux se nibqa' magħkom. Il-kelma qawwija li biha jikkonkludi l-Evanġelju li għadna kemm smajna llum huwa totalment differenti. Jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żminijiet. Il-preżenza ta' Ġesu m'għadix preżenza li tidher u dan hija xi ħaġa li Luqa u anke Mattew jippruvaw jispjegaw, anke għaliex bħallum ġie aħna niċċelebraw id-don il-kbir tal-Imgħallem li huwa l-Ispirtu tiegħu. Illum qegħdin niċċelebraw il-glorja tiegħu. Din il-kelma li jagħtina f'San Mattew meta jgħid li ngħatat kull seta' fis-sema u fl-ard. U allura aħna llum nifirħu mal-mulej Ġesu li fil-qawmien tiegħu mill-imwiet jikseb din il-glorja. U bħalma ngħidu fil-kredu qiegħed fil-lemin ta' Alla l-Missier. Lilu ngħatat kull seta'. Imma lilna anke meta niddubitaw bħalma jgħid ċertu konkretezza l-istess Vanġelu ta' San Mattew xi wħud iddubitaw. Xorta jafdalna l-missjoni li mmorru fid-dinja kollha u nagħmlu dixxipli mill-ġnus kollha. U nagħmduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Ma konkretament il-festa tal-Absi, tluħ is-sema tal-mulej, il-fatt li l-mulej fil-qawmien tiegħu mill-imwiet huwa glorifikat li ben ta' Alla li niżel u sar bniedem qiegħed
mal-Missier fil-glorja. U r-rastana jatina din il-qawwa li nittamaw li aħna nkunu miegħu bħalu. Ma konkretament xi tfisser? Jiena nixtieq nissellef il-kliem ta' Sant Wistin li wieħed mid-diskorsi tiegħu propju omelija li għamel bħallum fl-ascensjoni tal-Mulej fl-Absi jgħid hekk. Illum Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Ħajjitilgħu qlubna miegħu fis-sema. Ħajjitilgħu qlubna fis-sema. Xi ħaġa li aħna infakru f'kull quddiesa meta fil-bidu tat-talba Ewkaristika s-saċerdot jagħmel dialogu ifakkarna li l-Mulej huwa magħna. Il-Mulej magħkom, aħna nirrispondu u miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Dan id-dialogu li l-Knisja tfakkar u tagħmel f'kull Ewkaristija, f'kull jum, huwa l-prova li dak li qed niċċelebraw illum mhux biss avveniment li ġara propju qabel il-50 jum, qabel Pentekoste, imma huwa realtà tal-ħajja ta' Ġesu fostna u tagħna miegħu. Sant Wistin ikompli fuq din it-tema tal-qalb u l-imħabba. U magħna, Ġesu magħna bid-divinità tiegħu għax hu li ben ta' Alla, bil-qawwa tiegħu għax lili ngħatat kull qawwa fis-sema u fl-art. Bl-imħabba tiegħu għax huwa li ben ta' Alla li huwa mħabba. Aħna għalkemm ma nistgħux inkunu miegħu bid-divinità kif inhu magħna x'aħna m'aħniex Allat, nistgħu nkunu miegħu bl-imħabba fih. Mela jiena ngħix l-Absi din il-festa li qed niċċelebra llum billi l-imħabbiet kollha tiegħi żgħar u kbar jerfgħuni lejn il-Mulej li huwa mħabba. Iżjed ma ninfatam mill-egoiżmi tiegħi. Iżjed ma jiena nħobb infittex il-ġid ta' ħaddieħor u inqas tiegħi u nifhem li l-ikbar ġid tiegħi huwa li nħobb. Jiena qed nerfa' il-qalb tiegħi lejn il-Mulej. Għaliex hu qiegħed miegħi bid-divinità, bil-qawwa, bl-imħabba, imma jien li jiena bniedem dgħajjef. Jiena nista' nkun miegħu bl-imħabba. Li nerfgħu qlubna l fuq mhux li ninsew il-preżenza tiegħu fostna, jew nipretendu li se jidrilna b'xi mod jew ieħor biex inkunu nafu li qiegħed magħna, għax huwa magħna f'ħutna. Sant Wistin stess, fl-istess omelija ifakkarna li meta id-dialoga ma' Sawlu ma qallux għaliex qiegħed tippersegwita d-dixxipli tiegħi Ġesu, ma qallu għaliex qiegħed tippersegwitani. Dak li tagħmel mal-Knisja tiegħi qed tagħmlu miegħi. U meta tkellem dwar ħutna, il-kelma tiegħu se tkun kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont barrani u lqajtuni. M'għandniex għalfejn inħarsu lejn is-sema biex naraw il-Ġesu, għax Ġesu qiegħed magħna, jiena magħkom dejjem, imma magħna wkoll f'ħutna. U dak li nagħmlu b'imħabba jerfa' qlubna lejh. Illum hija festa kbira, għax aħna nifirħu li l-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet hija l-glorifikazzjoni tiegħu, imma wkoll nifirħu b'din il-weda tant ċara fil-Vanġelu ta' San Mattew li huwa magħna għal dejjem, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. U din mhux biss privileġġ imma responsabilità. Li jiena nfittex il-wiċċ tiegħu fl-imħabbiet tiegħi. U nfittex li nħobb biex niltaqa' miegħu, biex narah, biex nerfa' qalbi il fuq.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu bl-interċessjoni ta' Sitna Marija biex aħna ikonna l-faraġġ tal-preżenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Nitolbu. Nitolbu għal dawk li qegħdin isibuha diffiċli jħobbu, jaħfru, jgħadru, jissaportu tbatija biex il-mulej ikun il-faraġġ tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għal persuni kollha li qegħdin ibatu b'xi diżabilità biex huma jifhmu li għandhom kapaċitajiet li għandhom bżonn japprezzaw u aħna napprezzaw magħhom. Nitolbu. Nitolbu għal daw kollha li qegħdin jaħdmu fis-settur tas-saħħa biex jagħtuna sikurezza fis-saħħa għal morda għal dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom biex int mulej tkun il-qawwa u l-fejqan tagħna. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej fil-ħnina tiegħek tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Oh
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċokontana mulej se nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa. Aħna nagħtu ġieħ lill-ibnek fit-tluħ tiegħu fis-sema. Għamel li b'din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek nintrefgħu lejn il-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu is-Sultan tal-Glorja rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub, illum fost il-ħaġeb tal-anġli tela fl-ola ta' smewiet, bħala il-medjatur bejn Alla u l-bniedem, l-imħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċiti. U tela mhux biex jitbiegħat miċ-ċokontana, iżda biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll għad immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk dan il-feħ tal-għajt imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis. Qaddis tas-sewint mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddis, u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluh ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan mulej b'tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tluh glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu brat il-ħajr nofrulek
dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ħaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha li terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nimplew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Apostli u l-Martri Glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul l-mlixxa tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, lili qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, l-Isqof Joseph li qed jgħinni, l-Isfijiet, mod speċjali l-Isqof Mario u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabi tjieba jittalbu x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qatt naslu. Biex il-koll flimkien itgħaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox l-imkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wied jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat li l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla, li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla, li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla, li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Kun jiswew li narisħarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bimmew tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtiti kollha minn kull ħażen. Żomm li dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nistieċevik ġewwa fija. Imma ġalla darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Talba l-Madonna tal-Melliħa. O Verġni mbirka ġewwa l-ar imqaddes tal-Melliħa, inġejt meqjuma minn missirijietna sa mill-ewwel żminijiet tal-Kristjaneżmu. Kif dejjem ittamaw fik u inti ħlisthom, hekk aħna issa nitolbuk tixħed fuqna ħasa ħelwa u tfejjaqna mill-mart tar-Ruħu tal-ġisem bi Kristu Sidna. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox għalkemm għadna fuq din l-art int tatina fidejna l-ħwejjeġ tas-sema. Għamel lil poplu Nisrani jinġibed b'xewqa qaddisa s-sema fejn tiġa tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox li llum tela filoli ibnu tela filoli ta' smewwiet u fetħilkom it-triq biex titilgħu fejn qiegħdu. Jagħtikom il-mulej li bħalma Kristu rxuxtat wera lilu nnifsu biddel id-dixxipli tiegħu hekk ukoll meta jiġi bħala mħallef juri ruħu lilkom għal dejjem fis-sliem. Bħalma temnu li hu qiegħed fil-glorja fil-leminija tal-missier, tifirħu wkoll li tħossuh magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien skont il-wegħda tiegħu. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.